Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesù u staqsih: liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel? Ġesù wieġbu: l-ewwel wieħed huwa dan: isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna, mulej wieħed hu. U int għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan: ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Allu l-kittieb sewa qiegħed tgħid Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha, u li tħobb lil għajrek bħalek innifsek u aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesù meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal, qallu: m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla. U ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej. Fil-lilek Kristu. Il-mistoqsija ta' dan wieħed mill-kittieba kienet mistoqsija importanti. Fi żmien Ġesù kien hemm kontroversja li ma fost ħafna liġijiet li kienu żviluppaw mill-ewwel kotba tal-Iskrittura li kellhom diġà il-liġijiet li ta' Mosè lil poplu ludi, li ma minn ħafna mijiet ta' liġijiet kienet liżjed importanti, li ma liġi liżjed importanti. Dawn il-liġijiet li kellhom li semmu wkoll ta' kmandament. Il-kelma kmandament f'dal kuntest mhux qed tirreferi biss għall-10 kmandamenti, imma għal-liġijiet kollha li mbagħad żviluppaw wara l-esperjenza tal-oti tal-10 kelmiet tal-10 kmandamenti lil poplu ludi. U Ġesù jidħol f'din il-kontroversja, ma jiċħadx il-mistoqsija ta' dan wieħed mill-kittieba, u r-risposta tiegħu tista' tinġabar f'kelma waħda: l-imħabba. Għaliex jekk inti taqra b'attenzjoni kbira l-għażla li jagħmel Ġesù, dan huwa l-verb li jirrikorri: għandek tħobb lill-mulej, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Għandu raġun San Pawl jgħid li l-imħabba tiġbor il-liġijiet kollha. U Ġesù stess jgħid li l-milja tal-liġi hija l-imħabba. L-ewwel nett il-liġi allura ma ssirx jasar, imma ssir relazzjoni li tagħtik libertà. Aħna l-bnedmin qatt ma nistgħu nkunu perfetti fl-imħabba. Qegħdin f'din il-mixja li fiha notru, fiha jidħlu anke l-interessi personali tagħna. U għalhekk din hija triq li tirrikjedi li nissaffew kontinwament. Imma l-fokus tagħna jrid ikun wieħed: l-imħabba. U fl-aħħar ta' kuljum u fl-aħħar ta' ħajjitna dan ikun jgħod kemm ħabbejna. Ejjew nitolbu l-grazzja li aħna nifhmu kemm importanti l-imħabba f'ħajjitna, ma niġħduhiex u permettu li nagħmel nota. Minnhom Ġesù meta jitkellem dwar l-imħabba lil għajrek jitkellem dwar l-imħabba tiegħek innifsek. Ħobb lilek innifsek. Issa l-imħabba jalmuna l-orrif
hija l-ewwel nett li tilqa' dak li jkun. Aħna ħafna drabi għandna problema biex nilqgħu lilna nfusna kif aħna. Kif ġejna maġunin. Għandna forsi sforz nagħmlu paċenzja ma' kulħadd barra ma' nfusna. Ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Mhux biss għamel dak li l-għajrek dak li tixtieq li għajrek jagħmel miegħek, għax dik ukoll hija espressjoni ta' din il-liġi, tal-kmandament tal-imħabba. Imma mingħajr imħabba tiegħi nnifsi mhux li nsir idolu tiegħi nnifsi, ma jistax jiena nifhem l-imħabba lill-għajri. U għalhekk nitolbu l-grazzja wkoll illum li nħobbu lilna nfusna. Ħafna drabi ħafna frustrazzjonijiet li jkollna ikun ġej minn dan li ma nħobbux kif aħna, dejjem nixtiequ nkunu mod differenti u kieku kont hekk u mhux hekk. Il-kelma. Inti rigal lid-dinja u l-umanità. Kif inti il-mulej bl-imħabba tiegħek u bl-imħabba tiegħu għalik jagħmlek tassew ferħan u kuntent.